Il-Gvern Malti u dak Olandiż laħqu ftehim dwar it-twaqqif ta' grupp tekniku ta' esperti bilan li l-oqsma tal-ġustizzja taż-żewġ pajjiżi jikkoperaw fuq miżuri effettivi għall-immaniġġjar aħjar tal-kawżi fil-qrati. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa wara nofsinhar, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li dan hu pass ieħor li se jsaħħaħ il-kooperazzjoni bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi. Spjega kif l-Olanda ddiet minn perjodu simili bħal dak li għaddejja Malta bħalissa, btul eżaġerat sakemm jinqataw il-kawżi. Qal li Malta għandha timxi fuq l-istess passi li mxiet fuqhom l-Olanda. U aħna jidrinna illi din l-esperjenza għandna ħafna x'nitalmu minnha u mill-ewwel tħanna f'taħdidiet mal-Gvern Ollandiż biex niffurmaw kumitat tekniku bejn iż-żewġ gvernijiet ħalli aħna naqsmu l-esperjenza ta' xulxin, nitalmu mill-esperjenza ta' xulxin u nkunu nistgħu nittrejnjaw in-nies f'Malta biex dak li għamlu l-Olanda fid-disajnijiet nagħmluh aħna llum 15-il sena warahom. Il-Ministru Olandiż Fred Teven tkellem dwar l-istorja ta' suċċess fis-sistema tal-ġustizzja illi nkisbet wara maniġġjar effettiv ta' kawżi bbażata fuq sistema ta' benchmarking. Intant iż-żewġ gvernijiet qablu li jinnominaw rappreżentanti miż-żewġ naħat fuq il-grupp tekniku ta' esperti. Din l-idea ntlaqat b'mod pożittiv ukoll mill-ġudikatura.